Hemm xi exercise li jistgħu pereżempju anka jien naf tenkoreġġi tfal li jista' jsir bħala familja hekk flimkien, apparti naħseb biex jiġri. Tajjeb ħafna, mela, l-ewwel qabel kollox, speċjalment it-tfal, irridu nsibulhom xi ħaġa li jieħdu gost jagħmlu. Dik hija l-ewwel waħda importanti. U di ħafhemu għalfejn anke fil-kbar, mela immaġina jiena mmur għand xi ħadd, għand fiżjoterapista pereżempju, u jgħidli Mattejus, l-hawn l-aħjar għalik ngħidlu sur fiżjo. Skużani, imma jekk forsi mmur darba, tista' tini xi ħaġa oħra li nista' nżomm mat-tul ta' żmien u jgħidli mela prova melek jew prova melek. Issa dak kellimna f'każ ta' fiżjo f'każ ta' injuries li ġieli dik tkun l-unika għażla. Però għall-maġġoranza tagħna hawn biżibilli għażliet. Għandek min jippreferi jmur il-ġim, min imur jiġri. Min u ħafna jippreferi jmorru ġo xi grupp fej għandek coach li ħat tgħidilna x'ħan nagħmlu kif nagħmluhom. Għax tanka tagħmel kuraġġ b'xulxin. Nies oħra. Illi tgħid anke s-servikarġa pereżempju tgħid isma' ma kellix btejt immur ma bis-saħħa ta' xarlin. Morna fil-kien ekku. Morna. Fejn laqda hemm is-saħħa, aħseb wara tkun laqda fil-familja stess. Importanti li nrawmuhom u meta żgħiru b'dik il-mentalità. Ħafna lob illum ukoll u hawn lob li jinvolvi ċaqliq. Ġifieri dejjem għandek. Jiena fatti issa li bdejt nagħmel exercise. Meta kont żgħira niftakar li dejjem fuq it-tarġa nara tfal jiġru u jien fuq it-tarġa nħares lejhom ma tlajx dak il x'ismu. Illum meħem allum iva ħed tfal. Issa qed nipprova niċċaqlaq nimxi niġri, ġifieri. Proset. Ekku, rridu nsibu iċ-ċaqliq li joġobna. Eżatt. Qasanna fejn sejħulu exercise. Għandek min? Hobby, proset. Għana naqrid żgħar kemm jagħmlu differenza. Jiena naf nies pereżempju illi sempliċement kienu jieħdu soft drink mill-kbar, baqa l-istess soft drink biex ma nagħmilx reklami, però elbu għad-diet. L-istess soft drink. Ma bidlu xejn iktar, la żiedu l-exercise laqas bidlu l-ikel, għax frankaw dawk it-zokkor kollu, raw bidlu kbar. U ma nafx naħseb illum soft drinks ukoll anke diet, ġieli jgħidulek it's not healthy xorta. Mela, very good point u li qed ngħidu huwa. Inta tallimna ma. La xejn, imma li qed ngħidu huwa dan, isma' pass il-qoddim. Mela minn full sugar għal diet huwa pass. Diġà hemm id-differenza. Il-qoddim. Per eżempju għall-exercise għandek min qabad drawa sabiħa li flok ma juża lift jaqbad it-taraġ. Eżatt. Ma bdejna affarijiet żgħar li ħajjagħmlu differenza. Ma tibda qara kemm qed inħossni aħjar, qed inżid in-nifs. Għall-erwieħ qed niċċaqlaq naqra bil-qiegħda dejjem il-patata toġani u b'dari għajma lemma jmala. Vera. U ħaġa ġib l-oħra mela ħa niċċaqlaq aktar. Kollox hekk jibda. U mbagħad inħarsu lura u ngħidu imnalla xi sena ilu kont dejt nuża t-taraġġ kemm illum il-ġurnata qed nagħmel exercise ieħor.